Naraw l-aħjar azzjonijiet fil-partita kienu r-rabat li ntefgħu mill-ewwel fuq l-attakk u kien xutt ankulat ta' Michael Kutajjar li ġie mill-oħ fil-bidu tal-partita. Kellna mbagħad kontrattakk mingħata tat-tim ta' Bologna fejn Ivan Camilleri kellu xutt tiegħu li ġie mill-oħ. Fid-disa' minuta kien hemm cross ta' Clive Mizzi fejn rajna mbagħad first timer ta' Paolo Zammit li dana spiċċa f'titoli. Kien hemm ċans ubat ta' Michael Viber ras iżda rajna lil il-ballum jiġi maqluħ propju fuq il-linja tal-gow minn Jason Kutajjar. Fis-16-il minuta ċalli xibber ras il-gowkeeper tat-tim ta' Burma laqa' tajjeb xut tavaj biex fid-29 minuta kien hemm cross ta' Zoppardi u hawnhekk immissja li jikkonnettja l-ballum u dim il-lasti wejn attard. Ir-rabat komplew ikunu l-aħjar u Michael Kutajjar u Emmanuel Zoppardi kellhom xuttijiet li spiċċaw barra. Lejn tmien tal-ewwel taqsima kien hemm cross tajjeb fejn Clive Mizzi iżda f'pożizzjoni tajba x-xuttja ħażin u l-ballum spiċċa għoli. Fil-bidu tat-tieni taqsima propju wara 8 minuti it-tim tar-raba' akkwista l-uniku gow fil-partita li akkwistalu dawn iż-żewġ punti importanti. Wara biss minuti kien hemm corner ta' Zoppardi jola tajjeb Michael Vaj fuq kulħadd biex tefa' il-ballum fix-xibka. Il-rabtin mbagħad id-defendew kemm setgħu u bdew joħorġu kontrattakki, kontrattakki li wkoll kienu perikolużi. Fil-fatt kienu Ronald Cherry li rċieva ballum mingħand Kutajjar u ra l-goalkeeper xi barras jilqa' b'saqajh Paolo Zammit f'azzjoni oħra tefa' ftitoli filwaqt li għalkemm St. George's bdew jippruvaw u jkunu iżda ftit perikolużi kontra d-difiża tat-tim tar-Rabat, fis-37 minuta kien hemm ċans ieħor tal-tim tar-Rabat fejn jixxutja Paolo Zammit iżda jolqa' tajjeb il-goalkeeper xi barras għal corner. Pruvaw kemm setgħu l-Bormlisi iżda il-gow baqa' favur it-tim tal-Rabat u għalhekk ir-rebħa rabtija bl-iskor ta' wieħed xejn.